F'diversi okkażjonijiet tul l-aħħar 6 xhur, il-Palazz tal-President fil-Belt Valletta serva bħala lok fejn sar dibattitu ta' importanza internazzjonali. Id-deċiżjonijiet li tieħdu hemm affettwaw kontinent sieħ u dak li l-kavallieri bnew b'tant għoża u ħila serva ta' sfond għall uħud mill-aktar laqat importanti fl-Ewropa fl-ewwel nofs tal-2017. Issa, wara snin fejn serva bħala lok fejn isawret parti importanti mill-istorja politika ta' pajjiżna, il-Palazz tal-President se jmur lura ant il-poplu, filwaqt li jibqa' jilqa' fih lil dak li jokkupa il-kariga ta' kap ta' stat. Restawr ta' 10 miljun euro sejra l-palazz jissaħħaħ bħala waħda mill-aqwa attrazzjonijiet f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Kenneth Gambini stqar li għalkemm il-post ingħata attenzjoni kbira mill-aspett tar-restawr qabel il-Presidenza, issa li l-Presidenza ddiet wieħed għandu jħares aktar lejn restawr holistiku tal-post. L-ewwel qabel kollox ħatkun li dik li l-armerija li bħalissa qiegħda fis-slurar tisfel ħaterġa' titla' f'posta għal fejn kienet qabel nofs is-snin 70 fis-sala l-kbira tal-palazz li qabel kienet l-armerija li għal dawn l-aħħar 30 sena qed tintuża bħala is-sala tal-Parlament. Barra minn hekk iż-żona fil-palazz bħalissa okkupata mill-Avukat Ġenerali ħad tiġi trasformata f'reception bħal speċi ta' visitor center żgħir ħalli dak li jkun jidħol minn hemmhekk u jifhem il-palazz x'jista' joffrilu. Il-maġġoranza tal-10 miljun euro li se jkunu investiti mistennija jintefqu l-aktar fuq il-kurituri tal-palazz. Dan għaliex dawn ilhom ma jiġu mimsusa minn żmien il-gwerra, filwaqt li xi pitturi ta' mas-saqaf qegħdin f'periklu li jaqgħu. Il-affreski ta' mal-ħajt u l-art tal-irħam ukoll għandhom bżonn urġenti tar-restawr. Fit-tmiem ta' dan il-proġett il-poplu se jkun qed jieħu lura post li mhux biss għandu importanza storika iżda wkoll wirt artistiku u kulturali li mhux se jibqa' jitgawda mill-ftit li jiltaqgħu jew jaħdmu fih. Xi ħaġa li esprima sodisfazzjon għaliha il-Ministru għall-Kultura Wim Bonici li deskriva dan il-proġett fost l-aktar eċitanti fil-Belt Valletta għaż-żmien li ġej. Jiena li nisma' dwar il-bżonn li l-palazz jerġa' jinfetaħ kollu kemm huwa l-poplu għal snin kbar. U aħna qed inwettqu aspirazzjoni tal-poplu tagħna. Dik li l-Palazz Presidenzjali jibqa' il-Palazz tal-President ta' Malta, però jingħata kemm jista' jkun lura lill-poplu biex jitgawda mill-Maltin u anke mit-turisti li ġu jarawna.